Deputati tal-Partit Nazzjonalista taw kummenti differenti dwar għaliex ħadd mill-grupp parlamentari ma rid joqgħod viċi kap ta' Bernard Grech. Kien hemm min ta' xi fem li ma jimpurtax li ġara hekk, iżda oħrajn tefgħu dikjarazzjonijiet li anqlu mistoqsijiet kbar. Fosthom id-deputat Joe Giglio li b'mod indirett indika li seta' kien hemm min sab l-intoppi biex jikkontesta. X'taħseb li wassal biex ħadd mid-deputati ma jrid joqgħod il-viċi kap ta' Bernard Grech? Dak kien qed tgħidu għandek żball. Ma kienx hemm nominazzjoni minn. M'għandux x'aqsam ma jfissirx li ma rridux. Id-dikjarazzjoni ta' Giglio ma kienx unika fuq l-istess linja tkellmu oħrajn. Dak inti qed tgħidu li ħadd ma jrid joqgħod. Ħadd ma tefal nominazzjoni. M'għandux x'jaqsam imma ma jfissirx li ħadd ma jrid joqgħod. Mhuwiex il-każ li ħadd ma jrid ikun il-viċi kap. Kulħadd jaf li Perici Kalanxone u qrib il-klikka ta' Simon Busuttil u dawn id-dikjarazzjonijiet qed iqajmu iktar suspetti dwar x'wassal biex hemm biss espressjoni waħda ta' interess. Dik ta' kandidat li sena ilu tneħħa minn kariga biex il-Partit Nazzjonalista suppost jiġġedded, issa minflok se jfittex promozzjoni għal kariga numru 2 tal-partit. Deputati oħra ma tantx kellhom spjegazzjoni meta mistoqsija kif il-Partit Nazzjonalista spiċċa mingħajr interess mill-grupp parlamentari għall-ogħla karigi tiegħu. Jiena naħseb hija għażla ta' kull individwu fil-grupp. M'għandix idea ta' mhux kulħadd mod personali ju. Oħrajn għażlu li ma jikkummentaw xejn. M'għandix kummenti x'nagħti ta' grazzi. M'għandix kumment. Hemm il-proċess li huwa għaddej. Hemm il-proċess li huwa għaddej. Li hu żgur li ħadd mid-deputati ma qal dak li qal Bernard Grech li b'kandidat wieħed il-Partit Nazzjonalista għandu l-għażla. Dejqetek li ħadd mill-grupp parlamentari ma jrid joqgħod viċi kap tiegħek? Għas xejn? Għandna għażliet.